Biex tissaħħaħ il-kompetittività tal-intrapriżi ħwienet żgħar u medji, il-gvern nieda l-korsijiet E-BIZ. Dan b'ħidma konġunta mas-settur privat u l-kunsilli lokali. L-għanu lin-negozji jkunu integrati dejjem iktar fil-qasam tal-informatika. Rea Bela, l-koordinatur ta' E-BIZ, spjegalna aktar dwar dan. Dan huwa immirat għal self-employed u SMEs. L-importanza hu li nagħlmu lil daw il-partiċipanti biex jixprunaw ideat u jmorru għal ideat moderni u diġitali f'din id-dinja moderna. Iżda x'se jkunu qed jitgħallmu dawk li jieħdu sehem? Importanti li nagħlmuhom il-qafas tal-e-commerce li jkollok ħanut online u li jkollok Facebook page online, dan huma affarijiet importanti u importanti ħafna, speċjalment ukoll fuq livell ta' e-government. Il-Ministru għall-Investiment u n-Negozji żgħar Chris Cardona qal li dan huwa l-mument opportun biex jissaħħu aktar l-intrapriżi. Dan qalu fl-isfond ta' rapport li ħareġ ftit tal-jimilu fejn huwa stmat li s-sena li ġejja pajjiżna se jara żieda ta' 1500 intrapriża. Il-Ministru Cardona qal li jekk tingħata l-għajnuna lil dawn il-ħwienet tissaħħaħ il-kompetittività tagħhom fuq livell reġjonali u anke internazzjonali. Il-kors joffri numru ta' seminars, laqgħat kif ukoll workshops minn nies professjonali fejn ideali għas-sidin tan-negozji. Biex tingħata opportunità lil kulħadd, il-korsijiet offruti huma b'xejn u se jsiru f'lokalitajiet differenti f'pajjiżna. L-applikazzjoni tista' timtela online fuq www.ebiz.com.mt.